Is-snin bħal aħwa ma jixxibħux u millum huma ħafna li jibdew ibassru t-temp għas-sena d-dieħla kif it-13 tax-xahar ta' Diċembru għadd ta' Maltin u Għawċin ibassru t-temp għas-sena d-dieħla permezz tal-irwiegel. Kull ġurnata mit-13 sal-24 tikkorrispondi lejn xahar partikolari tas-sena ta' wara. Il-jum jitqassam fit-tlieta filgħodu wara nofsinhar u filgħaxija li jfissru l-bidu in-nofs u l-aħħar tax-xahar. Imma dawn l-irwiegel ta' min jorbot fuqhom ta' min jgħid li dan huwa biss id-bassir li qatt ma tista' toqgħod fuqu 100%. Illum ħafna huma tal-fema li l-irwiegel ma jaħdmux, speċjalment minħabba t-tibdil fil-klima li għaddejja minnhom id-dinja. Oħrajn għandhom opinjonijiet differenti. F'Malta u numru ta' qwiel li għadu idea ta' kif se tkun is-sena fosthom l-aktar li jintuża f'dan il-kuntest huwa li jekk is-sena tkun ħażina ilmuna taf tkun imgerfxa. Dan ifisser kif il-bdiewa jħobbu jgħidu li jekk is-sena se tkun xotta l-ikel se jkun skars u l-ħażna se tkun fqira u jekk l-irwiegel ibassru dan ifisser li se tkun sena qibsa għal dan kollu. L-idea tal-irwiegel ma tinstabx biss f'Malta iżda hija tradizzjoni li ħafna bdiewa madwar l-Ewropa żammew. Insomma, mit-13 ta' Diċembru huma ħafna li jibdew jimmarkaw it-temp tal-jum bit-bassir u tama li s-sena d-dieħla l-istaġuni ikunu bilanċjati mingħajr ebda estremitajiet.